Xewqat sbieħ ta' ħbieb antiki qed nibatlek f'dan il-jum biex inġeddu il-ferħ ta' dari li ġib miegħu l-istaġun għalkemm bogħod mingħajr twelidek ilna żmien twil mifrudi l-anja ħelwa tibqa' tidwi għat-tfal ċkejkna mal-bambin kartolina bi presepju bozzot żgħar ma' kullum kien naċurajja fil-ġulbina mitna żgħira fuq l-erin Christmas father bir-rigali siġra mżejna kollha dwar il-milied festa mill-akbar għal-familja kbar u żgħar. Christmas father bir-rigali siġra mżejna kollha dwar il-milied festa mill-akbar għal-familja kbar u żgħar. Xewqat sbieħ għas-sena l-ġdida risq u għena lil kulħadd int min int u int fejn int għalik dawn l-isbaħ xewqat Christmas father bir-rigali siġra mżejna kollha dwar il-milied festa mill-akbar għal-familja kbar u żgħar il-milied festa mill-akbar